Ġesu biss huwa d-dilja vera u aħna maqudin miegħu il-frijaj. Inselmilkom u nistedinkom għal 179 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Dan il-5 ħadd tal-għid sejrin nisimgħu dik it-tixbija sabiħa li Ġesu juża tad-dilja fil-Vanġelu skont San Ġwan. Xbija komuni ħafna fl-Iskrittura, ħafna drabi il-poplu mażul Alla fl-Antik Testament kien jitqies jew bħala d-dilja tal-missier jew inkella bħala l-għalqa prediletta tad-dwieli tal-missier. Interessanti li fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd Ġesu jgħid jiena id-dilja vera. U hawnhekk għandna stqarrija sabiħa immens għaliex turina l-għarfien ta' Ġesu tal-imħabba tremenda li l-missier kellu għalih. Jekk il-missier kellu mħabba l-poplu l-mażul bħala l-għalqa tad-dwieli tiegħu, ħafna u ħafna u wisq aktar Ġesu huwa liben il-maħbub li fih il-missier isir l-għaxqa tiegħu u għalhekk Ġesu jista' jistqar jiena id-dilja vera. It-tixbija ma tiqafx hemm però għax aħna nafu li Ġesu jgħidilna intom il-frijaj. Frijaj illi jekk nibqgħu maqudin miegħu għax mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn, nagħmlu frott u frott bil-kotra. Ġesu jfakkarna illi jekk irridu nagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-missier għalina, irridu bil-fors inkunu maqudin mod intimu ma' Ġesu. Nilqgħu din ir-relazzjoni ta' ħbiberija, ta' mħabba tremenda il-missier jgħaddilna permezz ta' Kristu ibnu. Mhux ta' b'xejn li minn żmien għal ieħor il-missier li huwa paragunat mal-bidwi inaddaf il-frijaj u xek, jisbor il-frijaj biex aħna nibqgħu mhux biss maqudin fil-verità ma' Ġesu, ma bis-saħħa tiegħu nagħmlu il-frott. Kemm sabiħa l-kelma ta' Ġesu, iwedna li jekk aħna nibqgħu maqudin miegħu fl-imħabba, jekk aħna ħanuża t-tixbija tas-siġar nitlaqmu fl-imħabba tiegħu, kull talba li nagħmluhlu huwa jismagħha għall-ġittana u tal-oħrajn. Jalla nibqgħu maqudin mad-dilja vera ħalli bis-saħħa tal-imħabba Alla nagħmlu l-frott għalina nfusna u għal dawn kollha illi nogħżu. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.